Bit-tkabbir ekonomiku li laħħaq il-5.9% fl-ewwel 6 xhur tas-sena, Malta ġiet ikklassifikata fl-ewwel post fost il-pajjiżi msieħba fiż-żona Ewro. Dan fi klassifika magħmula mill-Aġenzija tal-Kreditu DBRS. Fl-ewwel edizzjoni ta' pubblikazzjoni ġdida, l-Aġenzija tal-Kreditu rrapportat li tkabbir ekonomiku ta' Malta fl-ewwel 6 xhur tas-sena kien ħafna aktar ogħla mill-medja taż-żona Ewro ta' 2.3%. Isegwu lil Malta, il-Latvja u l-Slovenja bit-tkabbir ekonomiku ta' 4.4% u 4.3% rispettivament. Jirriżulta li tkabbir ekonomiku ta' Malta kien xprunat l-aktar mill-andament pożittiv tal-azzjendi fejn il-profitti tan-negozji għolew b'182 miljun euro meta mqabbel ma l-istess kwart tas-sena li għaddiet. Joħroġ ukoll li matul din is-sena id-dipendenza ta' pajjiżna fuq in-nefqa tal-Gvern komplet tonqos. Fil-fatt, il-konsum tal-Gvern kien anqas minn 17% tal-ġid nazzjonali meta mqabbel mal-20% fl-aħħar sena qabel il-bidla fil-Gvern. L-aqwa pajjiżi li rreġistraw it-tkabbir ekonomiku kienu Malta, il-Latvja u l-Slovenja, waqt li l-Italja, il-Belġju u Franza rreġistraw lanqas tkabbir, aċċennat id-DBRS fil-pubblikazzjoni tagħha. Ir-rapport juri wkoll li Malta kienet fost l-ewwel 3 pajjiżi bl-anqas rata ta' qatt. Fil-fatt, ir-rata ta' nies qiegħda f'Malta kienet ta' 3.9%. Il-Ġermanja kellha l-inqas rata ta' qatt bi 3.4%, waqt li l-Olanda kellha l-istess rata ta' qatt ta' Malta.